bil-ħin ta' ħajti għal salarju fix-xahar biex naqta' xi ftit mid-dejn li għandi fuq id-dar. Inpartat id-dawl tax-xemx ma' tubu qisu ta' sptar. Jibqa' żagħtejn kull jum libertà. Bih l-ambjent u l-art li għadhom mhux mittifsejn u l-arja nadifa tmur biex insuqu inti ma' żjara miraklu ntik xi toroq ma jibqgħux imkisrin l-aqwa li hemm il-kumdità. Inbiħ id-daħka minn ġol mezzi ta' xandir, riklam li wedek ġenna bil-klim u l-vizwal fin. Il-gwerra li sbaħ avventura fuq l-iskrin, l-attur li dejjem jirbaħ joqtol il-ħażin. Bih il-kors li ħadd studjajtu għaddejt dritt biex kumpanija tkompli żżid fuq il-profit. Inpartat l-erf ma' kemm jirnexxieli inkun fit. F'kollox irrid il-kwantità. Biħt il-melodija fuq ir-radjijiet, il-vjaġġ ta' wara l-ħajja f'kanzunetti tal-miliet. Inbiħ il-ferħ ta' tifkiriet li saru rmiet u magħhom santi verità. Kollox sar qlieħ u sibna l-qiegħ tal-povertà.